Qed nagħmel il-lista ta' xiri biex kemm jista' jkun ma naħlix. Ħanaraq rali. Ara. Two bananas. Għamlhom four, għamlhom four. Lema tu biżejjed. Għamilhom erba' ma mhux qalawlek il-mistednin. All right, vero, għaltni. Mela, one packet pasta. Għamel ġiex pakketti. Taħseb? Għax jekk jiġuk il-mistednin għall-arreda hu. Two. U mela ricotta minn 200 grams ħanġib ħafa kilo u ma jmurx inqalaw il-mistednin. O le, 200 grams biżejjed għax il-mistednin ma jħobbux ricotta. Użom, kif inti taf li l-mistednin ma jħobbux li ricotta? Għax jħassanar il-ħat kulħat tal-għandek ġej. Ejja, ma jiena ma nax bxej. Appuntu, jekk kienet surprise, ħanajdlek x'affarijiet daw, issa ħanajdlek x'tagħmel. Mhur aħseb se toqgħod issajjar inti. Għalhekk sa dattant naraw x'nu jiġri waqt il-European Week for Waste Reduction.